Nicole Vella u Ron Bonsfield huma r-rebbieħa tas-sitt edizzjoni ta' Miss and Mr. Supranational Malta 2022, konkors prestiġjuż li tella l-ġimgħa 29 ta' April. Nicole Vella li rrappreżentat il-lokalità tar-Rabat u Ron Bonsfield li rrappreżenta l-lokalità tal-Imġar ser jingħataw iċ-ċans li jirrappreżentaw lil Malta fil-paġint ta' sbuħija Miss and Mr. Supranational li ser issir fil-Polonja f'Lulju li ġej, fejn kollu ser jieħdu sem 70 pajjiż ieħor bit-tagħti finali għadhom iridu jiġu konfermati aktar il qudiem. Net News tkellem ma' Nicole Vella wara li ġiet inkurunata bit-titlu ta' Miss Supranational Malta. M'għandix kliem onestament, vera da grata ta' dan l-unur. Ovvjament kifet kull kontestant kien ħaqqu, kull kontestant kien bravu. Ovvjament issa lesta biex nipprepara il-vjaġġ tiegħi għall-Polonja. Nirringrazzja lil kulħadd li sapportjani, li votali, li wera s-sapport tiegħu. Napprezza immens. Grazzi. Wara li ġie inkurunat bħala Mr. Supranational Malta, din kienet l-ewwel reazzjoni ta' Ron Bonsfield. Nixtieq nsellem ukoll lin-nanna tiegħi qiegħda għadda bħalissa fuq television dejjem xtaqt nirbaħ biex tarani wkoll fuq televiżjoni. Nixtieq ninkorreġi kulħadd biex jiffollowja l-ħolma tiegħu. Tidħol ħafna dixxilpina, imma jekk tagħmel moħħok hemm u jkollok il-mindset korretta, jinexxilek tagħmel kull ħaġa li tkun tixtieq. Grazzi. Fis-sezzjoni femminili Hailey Giller li rrappreżentat il-lokalità tal-Isla klassifikat fit-tieni post, filwaqt li Jenny Desira li rrappreżentat iż-Żejtun ġiet fit-tielet post. Fis-sezzjoni maskili Slavin Mikallef li rrappreżenta l-lokalità tan-Naxxar klassifika fit-tieni post, filwaqt li Owen Kassar li rrappreżenta l-lokalità ta' Ħażabbar ikklassifika fit-tielet post. Intan din is-sena l-parteċipanti flimkien mal-organizzaturi ta' dan il-konkors ħaddu sem fi proġett bl-isem From the Ground Up fejn inġabru flus u ikel għal Food Bank Lifeline Foundation. Fil-fatt waqt is-serata tħabbar li nġabru 10,000 euro fi flus u ikel f'xarejn biex jingħataw lil 300 familja fil-bżonn.